San Pawl, il-Bahar u l-Mosta, dawn kienu iż-żewġ lokalitajiet fejn nhar is-sibt hemm l-elezzjoni tal-kunsill lokali u l-mexxej Laburista żar il-lejla. Waqt li kien qed jitkellem f'San Pawl il-Bahar Joseph Muscat qal li minkejja li f'din il-lokalità l-Partit Laburista jinsab f'minoranza, l-elettori għandhom juru li mhumiex sodisfatti għal mod ta' kif tmexxa dan il-kunsill. Meta wasal il-Mosta Joseph Muscat għamel żjara fi ħwienet fil-lokalità u ltaqa' mal-komunità mostija. Il-mexxej Laburista qal li issa li mod diġi merfuħ u għandna nitkellmu dwar il-futur. Żied jgħid li bit-tim Laburista preżentat fil-Mosta żgur li mhux se jkun hemm diżappunti u perswas li se jaħdem biex jagħti lil din il-lokalità kunsill lokali aħjar. Joseph Muscat ħeġġeġ lill-Mostin biex joħorġu jivvotaw lill-kandidati Laburisti kollha għax jekk ma jsirx hekk l-unika persuna li tkun kuntenta huwa Gonzi PN. Fit-tmiem il-laqgħa fil-Mosta l-mexxej Laburista għamel żjara fil-klabb tal-futbol tal-Mosta. Hemmhekk iltaqa' mal-kumitat u mal-partitarji u qal li huwa ċert li kif il-ground tal-Mosta jgħaddi fidejn il-kumitat dan ikun investiment tajjeb għall-istess klabb.